Mill-ewwel ta' wissu l-Gvern se jibda jimplementa regolamenti ġodda brabta mal-impjieg ta' ħaddiema minn pajjiżi terzi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament, il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u x-Xogħol Byron Camilleri ħabbar set ta' 20 miżura li se jibdew jiġu implementati gradwalment. Spjega li din ir-riforma saret wara l-konsultazzjoni pubblika varata f'Jannar fejn saru aktar minn 300 sottomissjoni minn imsieba soċjali, kumpaniji privati u individwi. Il-Ministru Camilleri fisser il-miżuri kontra l-abbuż tal-ħaddiema bħala kruċjali. Meta titkellem mal-ħaddiema, tifhem li hemm ċertu abbuż. U jiena ma nistax naċċetta li jkun hemm ċertu abbuż tal-ħaddiema. U ħassejna obbligu li fil-waqt li nagħtu aktar kontroll lill-awtoritajiet tal-pajjiż u dik hija ċara fid-dokument. Imma hemm l-aktar ammont ta' miżuri huma kontra l-abbuż bħal dawk marbuta mal-paga fil-kont tal-bank. Din il-miżura li tidħol fis-seħħ f'Ottubru tobbliga lil min iħaddem biex iħallas il-paga sieħa lil ħaddiema terzi ġodda permezz ta' kont bankarju. Miżuri oħra jindirizzaw l-istabbiltà s-suq tax-xogħol u għall-individwu, kif spjega l-ekonomista l-konsulent Ian Borg. Bħala pajjiż dejjem kellna kapaċità li nattiraw ħaddiema barranin. Waħda mill-problemi li dejjem kellna kien li nżommu dawn il-ħaddiema u provajna nindirizzawha b'diversi modi, wieħed minnhom huma miżuri bħal dik li tissejjaħ termination rates, jiġifieri thresholds fejn jekk jinqabżu dak li jkun l-employer ma jkunx jista' jiġi b'ħaddiema barranin ġodda. Barra minn hekk min ikeċċi ħaddiema bla raġuni valida ma jkunx jista' japplika biex iġib ħaddiem minn pajjiż terz qabel sena u se jiddaħħlu restrizzjonijiet għal min ma jiġix b'viża tax-xogħol. Mod ieħor huwa wkoll billi qed nifukaw aktar fuq il-ħiliet, billi ninvestu fil-ħiliet tal-ħaddiema barranin, inkunu qegħdin ukoll ninċentivawhom biex jibqgħu magħna u t-talent li nkunu attirajna jibqa' magħna anke fil-futur li huwa importanti ħafna għall produttività tal-pajjiż. Miżura oħra naqset bin-nofs il-miżata t-tiġdid tal-permessi tal-ħaddiema li diġà jinsabu Malta għal €150, waqt li l-permessi għal ħaddiema ġodda se jirdoppjaw għal €600, bl-eċċezzjoni tas-setturi tas-saħħa, il-kura tal-anzjani u l-persuni b'diżabilità. Gwida dwar dawn il-miżuri oħrajn tista' tingħata permezz tal-helpline 153.